jiġri żmien xogħol war ieħor bla waqfien ma nsibu ftit tal-ħin għalina stess. Bla paċenzja għal xulxin ġirja waħda kontra l-ħin gas ma l-pjaċa ta' kuljum jiżdied l-istress. F'di rutina kemm se ndumu u nifhemtek tinħebbix hawn u għamel bħali b'ħafna ħidma tita biex tiket xejn nimx għalfejn ftit għalla maħniex ħalli rassek fejn is-siba tkun lawat il-bib miftuħ poġġi niftira suna tajba biex tkun aħmar in-nies darba nejxu tinkwetax toqożejjed la terfax kull moment rigal kull xi li tirfina biex ożejjed ħolba ssir gawdi ħajtek tkun xi l-sir u dan frak illum għax għadha ħadd mara tħalli qatt id-dinja tirbek it fil-mobile tinħelix jekk irid tiċċempelada tirrispondi m'hemmx għaxix minn din l-art m'għandna xejn u ftit brek għalla maħniex ħalli rassek fejn is-siba tkun lawat il-bib miftuħ poġġi niftira suna tajba biex tkun aħmar in-nies Karawet watlo bakarti xajta jew tnejn grok mal-kafe